Aktar minn 3 snin ilu propju f'Ġunju tal-2020 Angelo Gafa inħatar kummissarju tal-Pulizija. U fl-ewwel konferenza tal-aħbarijiet li kien indirizza kien qal preċiżament dawn il-kelmiet. Il-Korp tal-Pulizija mmexxi minni mhux ħajkun influwenzat minn ebda isem. Laqat ma miltu fil-passat da jiena u żgur mhux se nħalli l-ħadd jagħmlu taħt it-tmexxija tiegħi. Issa għaddew kważi 3 snin u nofs. U pajjiżna għandu kummissarju tal-Pulizija li jagħmel u għadu qed jagħmel propju l-opposta dak li kien wiegħed li se jagħmel meta laħaq f'din il-kariga. Għandna kummissarju tal-Pulizija li qed jiġi akkużat li spiċċa idejh marbuta, kummissarju li spiċċa kollu jalaq ħalqu, kummissarju assenti quddiem każ wara ieħor ta' korruzzjoni, każijiet ta' korruzzjoni li fihom hemm involuti esponenti tal-Gvern Laburista. Qatt ma ddejjaqt minn ħadd. U qatt ma ddejjaqt minn ħadd mhux għax jinxibuli. Għax nemmen u dejjem emmint li jiena qiegħed fil-korp biex inservi. Ma għandix niddejjaq minn ħadd li hemm xi delli kraħ fuqu. Jekk daħal fil-problemi, jew allegatament daħal fil-problemi, daħal għalihom hu. Mela l-korp tal-Pulizija żgur li taħt it-tmexxija tiegħi mhu ħares lejn wiċċ ħadd. Fost l-aħħar minn sensiela ta' każijiet ta' korruzzjoni li għandu f'ħoġru Angelo Gafa hemm l-iskandlu tal-benefiċċji soċjali, l-iskandlu tal-liċenzji tas-sewqan u l-iskandlu tad-deal li sar ma' Vitis u Stewart, kollha każijiet li minnhom instera il-poplu Malti wawċi. Affaċċat b'dawn l-iskandli kollha pajjiżna għandu kummissarju li mhu qed jieħu ebda azzjoni. Kummissarju li fil-każ tad-deal ta' tl-estwarijiet qed jibqa' jinħeba wara l-inkjesta maġisterjali u jibqa' ikaxkar saqajh.